Il-kumpanija Electrogas Malta ħabbret li saħħet l-istruttura tal-ħidma tagħha. Sabiex tinżamm l-istabilità fit-tul tal-kumpanija daħlu 3 imsieħba b'semm ugwali li huma Siemens Financial Services, Socart Rating u Gem Holdings Limited. Siemens se jkun lead member. L-arranġament fost imsieħba eżistenti fih dan il-konsorzju qed isir biex il-proġett ikun jista' jaħdem mod effiċjenti u fit-tul. Liema proġett se jkun qed joffri enerġija u gass naturali skont il-ftehim intlaħaq mal-Enemalta u l-stakeholders involuti. Electrogas Malta tibqa' obbligata b'mod sieħ li tipprovdi gass naturali għal produzzjoni tal-enerġija f'pajjiżna u dan bil-benefiċċji kollha assoċjati miegħu. Electrogas Malta ringrazzjat il-kumpanija Gasol PLC u l-eżekuttivi tagħha ta' dedikazzjoni tagħhom u s-sem tagħhom biex il-proġett wasal f'livell avvanzat. Il-Gvern laqa din il-konsolidazzjoni u fis-stqarrija rrimarka pożittivament dwar l-impemmuri minn Siemens, Socart u Gem Holdings. Xhieda ta' dan l-impenn sqar il-Gvern huwa żieda fl-isma ta' dawn il-kumpaniji. Iż-żieda fl-isma minn żewġ korporazzjonijiet ta' status dinji u minn kumpanija ewlenija Maltija turi importanza li dawn il-kumpaniji jagħtu lill-proġett. Il-Gvern ikkonferma li l-għanijiet tal-proġett għadhom dawk li kienu u l-momentum għadu qed jinżamm fl-istadju ta' żvilupp. L-implementazzjoni tal-proġett tgħid l-istqarrija tal-Gvern mhux biss se twassal il-benefiċċji ekonomiċi hekk kif ikkonfermat minn aġenziji ta' rating tal-kreditu iżda se twassal ukoll għal benefiċċji ambjentali.